l-ar. Mil-kodba mqazza nisimok, tkellimna l-lum fiskit, il-kelma tijek tkun id-dawl li keċidla mijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti, ġbarna hawnhekk dan is-santwarju għal di ċelebrazzjoni Ewkaristika fit-tielet ħadd ta' matul is-sena. Illum hija l-ġurnata Papa Franċisku kien għamel it-tielet ħadd il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hija importanti għalhekk il-Qudiesa l-Ewkaristija tanqasam fit-tnejn għandna liturġija tal-kelma fejn nisimgħu il-kelma ta' Alla u liturġija tal-Ewkaristija. Għalhekk bitħejja għal din l-Ewkaristija u biex inħejju ruħna tajbu kif jixraq għalli nirċievu l-Ġesu ejjew narfu ħtiejietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamel u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġiek, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, għaruf talla, din il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Fakkarkom il-Qudiesa tal-lum hija b'suffraġġju għar-Roħanġlu u Rita Buħaġa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-Għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Alla bħalma qabel fl-modi kien mela blajb l-art ta' Zebulon u l-art ta' Naftali, hekk issa fl-aħħar isebbaħ it-triq tal-baħar li lemm il-Ġordan, il-Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien miexi fid-dlam radaw l-kbir. In-nies li joqogħdu f'art id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġems, kabbart lena, huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien irtaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-arogużin int kissirthom bħal fjum Midjan. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dari l-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlowa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
nemmen jat nara tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Nitlobkom ħuti f'isem Sidna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fi kliemkom u ma jkunx hemm firdiet fostkom. Kunu maqudin kif imiss, ħsieb wieħed u fehma waħda. Ħuti, in-nies ta' Kloji qaluli fuqkom li fostkom hemm it-tilwim. Irrid ngħid jien li kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jiena ta' Pawlu u jiena ta' Apollo u jiena ta' Kefa u jiena ta' Kristu. Jaqgħu Kristu mifrud? Forsi Pawlu kien li salla palikom jew f'isem Pawlu tammittu? Kristu ma batnix biex nagħmmet, iżda biex inxandar l-Evanġelju, mhux bi kliem l-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Bil-wif ankantaw. Alleluja, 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 alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejja kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Flimkien, alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni warrab lejn il-Galilea. Telaq minn Nazaret u mar joqgħod Kafarnaw qrib il-baħar fl-inħawi ta' Zebulon u Naftali biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal art ta' Zebulon u art ta' Naftali. It-triq tal-baħar art li lemm il-Ġordan, Galilea tal-ġnus. Il-poplu kien qiegħed fid-dlam u radaw l-kbir. Dawk li kienu fard u dell il-mewt iddaddaw għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandor jgħid indmu għax is-saltna ta' smewiet waslet. U huwa idur ma' xatt il-baħar tal-Galilea li maħżewġ taħwa. Xmun jgħidulu Pietru u Indrej qegħdin jixtħu xbiek il-baħar għax kienu sajjieda. U għalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġanqbu ta' Zebedew u ħoh Ġwanni. Qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew isewwu xbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Ġesu dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelu tas-Saltna u jfejja kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-kelma tal-mulej, it-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Mela kif qedtilkom fil-bidu ta' din l-Ewkaristija, Papa Franġisku tielet ħadd ta' żmien ordinarju iddedikah għall-kelma ta' Alla. Aħna forsi m'aħniex tant familjari mal-kelma ta' Alla li mhux ħaġa tajba wisq, imma tajjeb li nkunu familjari mal-kelma ta' Alla. Mill-kelma ta' Alla rridu nbidlu ħajjitna. Mill-kelma ta' Alla meta nagħmlu l-pritki, mill-kelma ta' Alla nitilqu għax hemm huwa l-qalb
kelma Alla għandha importanza npoġġuha fuq l-ambone, meta jmut xi ħadd impoġġu l-kelma Alla fuq it-tebut. Il-kelma Alla li ġib il-bidla fina, u għalfejn bdejn ukoll għax illum il-Vanġelu u l-liturġija titkellem il-kelma Alla, u l-kelma Alla taqqasam fit-tnejn, tafu daqsi l-Antik Testament li forsi ma tantx aħna familja għari miegħu, però kull nhar taħat naqraw parti minnu. L-ewwel lezzjoni dejjem tkun mill-Antik Testament. Dejjem. It-tieni lezzjoni mill-Ġdid Testament u l-Vanġelu wkoll. Illum għandna dal-passaġġ u ma nistgħux nifhmu il-Bibja mingħajr l-Antik Testament. Ma nistgħux nifhmu il-Ġdid Testament mingħajr l-Antik u ma nistgħux nifhmu l-Antik mingħajr il-Ġdid. Huma ktieb wieħed. Però jgħinu li xulxin biex nifhmu l-istorja tas-salvazzjoni, ma dawn nitkellmu xi darba oħra fuqhom. Illum min kien attent għall-ewwel lezzjoni, għalhekk ngħidilkom iftħu widnejkom, għalhekk il-Quddisija l-liturġija tal-kelma u l-liturġija tal-Ewkaristija. Għalhekk importanti li naslu fil-ħin meta nistgħu, għax ikun hemm diffikultajiet li mhux dejjem inkunu nistgħu naslu. Għax importanti li nsemgħu l-kelma Alla. Il-liturġija l-ewwel lezzjoni kienet mill-profeta Iżajja, l-iktar li nsemgħu fuq dan fil-miliet, għax dan kien dak li ħabbar it-twelid ta' Ġesu. U 500 sena qabel għalhekk il-kelma Alla hija ispirata, ta' dan ma sax ikun jaf 500 sena qabel jgħidilna hekk il-profeta Iżajja li dan Ġesu ħajmur jibda saltna ġdida, jibda ixandar mod differenti fil-pajjiżi ta' Zebulun u Naftali. 500 sena qabel dan ma kienx jaf, ma kienx hemm Iġifieri għas kien hemm mezzi ta' komunikazzjoni, illum min iħalla. U l-ewwel punt li nixtaq naqsam magħkom huwa dan. Il-Vanġelu jibda hekk, meta Ġesu semma li kienu arrestaw lil Ġwanni warrab lejn il-Galilea. Ġwanni ormai kien spiċċa, kien għal-mewt. U għaliex Ġwanni qatluh għax ippriedka l-verità, qegħdin taraw kemm importanti l-kelma u il-Vanġelu, ippriedka l-verità. Tal-li priedka l-verità tilef ħajtu. Ġesu u Ġwanni kien jippriedka fid-deżert imwarrab minn nies. In-nies kienu jmorru għandu, Ġesu jibdel kollox. Ġesu ma marx Nazaret jew fid-deżert jippriedka. Ma marx Ġerusalem. Idealment kien mur Ġerusalem fit-tempju fejn kien hemm l-orrif. Fejn mar Ġesu? Fil-Galilea, Zebulun u Naftali, li kienet li kienet kif taqbad tgħid bil-Malti, ċentru ta' kummerċ minn mar Iżrael, Kafarnaum speċjalment fejn kien hemm id-dar ta' Pietru. Hemmhekk huwa ċentru ta' kummerċ dak iż-żmien kien u mar hemm. Ġesu mhux iktar jistenna n-nies jiġu għandu li jgħidilna Papa Franġisku wkoll, imma hu mar fost in-nies kieku llum forsi mar il-Belt jew mar paċe fil-Ġesu. Ġesu ifittex. Jinżel fil-ħama tagħna, fil-ħajja ħażina tagħna, jinżel fid-dnub tagħna. Ma jgħodx jibża minna li jgħid Papa Franġisku li aħna s-saċerdoti speċjalment għandna bżonn ikollna r-riħa tan-naċ jgħidilna Papa Franġisku. Jiġifieri il-bidwi iċappa s-saqajh u jdejh ikollu riħa tan-naċ għax ikun magħhom. U din aħna bħala saċerdoti għandna nitgħallmu ħafna minna. Rridu ninżlu fost il-poplu. Imma Ġesu ma jmurx fit-tempju fejn hemm it-teoloġi, fejn kienu jafu u kienu jafu l-iskrittura suppost ġej fejn imur ġo nofs in-nies. U minn hemm jibda jażel dawk li ħajjejnuh biex iwassal il-kelma. Id-differenza mill-Antik Testament, Ġesu l-mbiegħed, Ġesu fost in-nies, der dawl fosthom. Issa din jiena x'in qed nipprepara l-priedka nħobb napplika għall-ħajja. Għandna bżonn fil-ħajja tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-ħajja tiegħi tal-familja li jidher dan id-dawl. Aħna poplu li qegħdin ngħixu fid-dlam bħalma kienu dawn in-nies. U għandna bżonn li dan id-dawl jiddi fil-ħajja tiegħi personali, fil-familja u fis-soċjetà. Qegħdin ngħixu fid-dlam jien bħala saċerdot. Qed ngħix fid-dlam għandi bżonnu dan id-dawl, dejjem għandna bżonnu dan id-dawl. Dejjem. Għax jitfa' dawl ġdid. U dan id-dawl ibiddel il-mod kif ngħixu. Imiddel il-mod kif inħobbu, imiddel il-mod kif ma nkunux irrabjati, ma nkunux ikonna ċertu serenità fil-ħajja tagħna. Għax maħniex weħedna, għax Ġesu ġie fostna. Ġesu ġie fostna.
imur fil-qalb tal-bniedem, imur fejn hemm il-fragilità tal-bniedem. Ġesu is-sabeħ ta' Ġesu li jinżel, Ġesu ma jibżax mid-dnub. Aħna kultant id-dnub tiskandalizzaw xorkom ma ngħidu u jaħna ngħid dak id-dnub quddiem Ġesu, Ġesu ġa ċappas bid-dnub tiegħek, ġa jaf x'inhu d-dnub tiegħek, ġa niżel ġa fih. Ġesu ma jbeżżewx id-dnub, Ġesu jbeżżew il-qalb jibsa tiegħi jew tiegħek. Li ma rridx nikkonverti, u hawnhekk it-tieni punt. Ikkonvertu. Is-salt Natalla ma nibnix jiena jew int billi nagħmel ħafna karità, tajjeb li nagħmlu l-karità, ma mhux dik is-salt Natalla. Is-salt Natalla ġa qiegħda u tajjilna Ġesu, aħna rridu nħadnuha. Rridu nagħnquha, naċċettawha. Għax aħna kultant naħsbu li l-fidi tagħna kemm smajt qudies, kemm għamilt karità li huwa importanti tifhmux ħażin. Però l-fidi tagħna hija li naċċettaw is-salt Natalla fil-ħajja tiegħi. Kif inġib ruħi fil-familja, kif inġib ruħi fix-xogħol. Ma nisraqx. Ma nkunx korrott. U din ħanejdilkom il-kwistjoni ta' korruzzjoni, mhux qed nitkellem politika ta' tifhmux ħażin, korruzzjoni teżisti kullimkien f'ħafna affarijiet. Dik kwistjoni jekk jiena naf li dik il-biċċa xogħol mhix tiegħi, dak il-ġob mhux tiegħi u naċċettah, u tgħidli mhux huma korretti li int korrott daqshom jekk aċċettajt xi ħaġa mhix tiegħek. Din importanti tal-li nifhmuha, mhux neħbew u mhux huma, mhux hu, mhux dak. Jekk jisraq dak ma nisraqx jien. Attenti ta' għax din is-salt Natalla dan hu d-dawl ta'. Jekk id-dawl ma jittinix dawl. Jekk dinna l-Vanġelu, jekk il-mużbeħ impoġġeħ taħt il-mejda, inutli. Issa d-dawl qiegħed fostna, issa jew ħanaċċettaw u ngħixu jew lew. U jien dan nippritkaħx nemmen fih ta' u nemmen fih mhux għax huwa l-Vanġelu. Issa jew ħanejġu l-Vanġelu. Mhux dejjem ħajrnexxielni, jiġifieri nista' qed nagħmel pritka u nippritka dan u forsi tarawni barra tgħid prosit dal-qassejs, l-ewwel ippritka mbagħad m'iexix. Ħanipprova ngħix imma jien bniedem ukoll ta'. Imma aħna ma rridux inħallsu, aħna rridu ħarsu l-kelma talla. Aħna rridu ngħidu, aħna anke bħala saċerdoti, jien nista' nkun saċerdot, ma nismax mill-isqof, niġġieled ma' saċerdoti. Imma id-dawl ma jkunx fija u sa fil-familja l-istess ħaġa. Kif tirrispetta lil martek, bl-edukazzjoni, bl-imħabba fuq kollox, fuq il-post tax-xogħol, tagħmel dmirek sewwa, tipprova tagħmlu kemm jista' jkun, to the full. U taraw kif il-ħajja tagħna dan id-dawl jimlina bil-ferħ, għax inti x'intpoġġi rasek fuq l-imħadda. Għamil dmirek, għamil xogħolok, għex tsewwa. U dan hu d-dawl qed jgħidilna Ġesu. U t-tieni punt Ġesu imbagħad jagħmel is-sejħa. Imur fost il-fqar, fost il-bdieq, fost is-sajjieda. Għal-kontrarju li kien jiġri fi żmien Ġesu, dawk li kienu jimxu wara xi ħadd kienu jażlu huma l-mexxejji semgħu jippriedka, dak jogħġobni ħammur miegħu. Ġesu għamel bil-maqlub. Ġwanni il-Battista kellu dawk li kienu jiġru warajh. Ġesu mhux għażilna hu, li għażilna hu. Il-Vanġelu jgħidilna ħares lejna rat tajjeb ta' ġo fih, kulħadd għandu t-tajjeb ta'. Kulħadd għandu t-tajjeb ġo fih. U Ġesu ħares differenti, blajnin differenti minn tal-bnedmin. Alla jara t-tajjeb ta' qalbek u jgħażlek. Jgħażlek biex trabbi familja, jgħażlek biex tkun saċerdot, jgħażlek biex taħdem dak ix-xogħol biex tagħmel il-ġejt. Għax ra xi ħaġa tajba fik. Ra xi ħaġa tajba fina. Hekk għamilhom l-apostli, jien tejja warajja u ħallew kollox jgħidilna l-Vanġelu. Ħallew kollox ma jfissirx ma baqgħux jistadu, ma jfissirx ma baqgħux jieklu, ma jfissirx ma baqgħux imur jaraw il-missierhom. Imma taw priorità is-sekwela li jimxu wara Ġesu, għax il-ħajja tan-nisran hija nimxu wara Ġesu, bidnu bit-tagħna bid-difetti kollha. Jien ma nix il-qassis li ordnajt 30 sena ilu. Imxejt, imbdilt, tallimt, żbaljajt, hija mixja. Hija mixja, għalhekk imbagħad il-ħajja tal-mewt ma tbeżżekx. Il-mewt ma tbeżżekx aktar għaliex, għax inti tkun imxejt dik il-mixja, fejn ridek timxi Alla. U bil-mod il-mod qed iġibna kif suppost inkunu. U tmut ferħan f'dak is-sens il-mewt kulħadd jibżem, imma ma jkollokx biża' mill-mewt,
taf li inti provajt tagħmel li tista'. Dini li nimxu wara Ġesu, li timxu wara Ġesu, irtitlaq mill-kelma. Semaw il-Ġesu jsejħilhom, marġ indewhom kwa minn ma tant hawn xtejt. Semaw il-kelma, li nisimgħu il-Vanġelu, li nisimgħu il-kelma, nifmeditaw il-kelma. U kif jipprattika Ġesu, għax imbagħad wara li timxi miegħu tittgħixha, hija ħajja, hija mod kif tgħixha, hija mod ta' ħajja, stil ta' ħajja, realtà. Ifejja jagħmel karità l-iktar ħaġa diffiċli li jinsibu x'il-karità mhux iddaħħal idek fil-but tagħti 10 euros għall-missjoni ta' dik hija wkoll karità, imma dik karità li tiġina faċli. Karità mar-raġel, ma' wliedek, li mhux il-flus jiġu priorità, mhux id-divertiment imma l-familja. Dik il-karità, il-karità fuq il-post tax-xogħol kif taqdi dmirek, mhux brabja, mhux imma dawnu din li timxi wara Ġesu dan ifisser ta' u l-aħħar punt u tajjeb li ngħixu dan il-kelma hija mixja, hija sejħa, hija konverżjoni. Kemm sabiħ il-Vanġelu x'inhu noqogħdu nimmeditaw. Ħanispiċċaw nagħlaq għalhekk il-Papa Franġisku qalilna il-kelma illum iddedikaħ il-kelma tal-Alla nippruvaw insibu ħin eżisti. Jiena meta provajt naqra l-Bibja, dik kif naqra l-Bibja kollha bl-Antik Testament kollu ktib daqshekk. U meta kont is-seminarju bdejt naqra forsi naqas chapter kuljum. Żammejt il-Bibja ħdej s-sodda ma kontx nifhimha tal-bidu isek qed taqra storja. Imma importanti li nsemmu l-kelma tal-Alla u nibdew nimmeditawha ta' almenu il-ħadd nippruvaw nippreparawha ftit anke d-dar. Għandna ħafna anke f'ħafna parroċċi jagħmlu jippreparaw il-kelma, liturġija tal-kelma, jiltaqgħu u jistudjaw il-kelma qabel ma tasal il-ħadd kien jista' jkun attendu tkun ħaġa sabiħa. Nirringrazzjaw l-Alla ta' dan il-Vanġelu hekk sabiħ, skużawni forsi llum dim ftit iktar mis-soltu. Grazzi mulejta dak li tajtna tal-kelma tiegħek u nippruvaw ngħixuha ta' jkun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-wieqfa li flimkien nistaqarru dak li nemmnu fih, jiena nemmen falla wieħed il-missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem bħal. Bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu, fit-tielet jum qam minn beluwiet skont il-kodba mqazza tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma midija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-liwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżies il-kelma ta' Alla qiegħu sbieħa r-riġlejna fil-mixi tagħna lejn Kristu. Imdawlin minn din il-kelma li smajna nitolbu biex ngħixu tassew bħala wlied id-dawl billi ngħidu flimkien tkun il-kelma tiegħek musbieħa l-riġlejna. Tkun il-kelma tiegħek musbieħa l-riġlejna. Biex iseħħ l-għaqda sħiħa ta' dawk kollha li jemmnu fi Kristu nitolbu tkun il-kelma tiegħek musbieħa l-riġlejna. Biex il-bnedmin jaslu għall-għarfien tal-verità u jiddawlu bil-ħidma tal-evanġelizzazzjoni nitolbu tkun il-kelma tiegħek musbieħa r-riġlejna biex min jinsab imbeżza minħabba dnub tiegħu jagħmel kuraġġ u jersaq lejn Kristu u jiddawwal u jisalva fil-kelma u s-sakramenti nitolbu tkun il-kelma tiegħek musbieħa r-riġlejna biex naħdmu ħalli ngħixu fl-imħabba ta' xulxin u nevitaw il-firdiet li nislu mibeda l-aktar fil-familji tagħna nitolbu tkun il-kelma tiegħek mulej musbieħ għal-riġlejna. U Alla inti waqqaft il-Knisja fuq il-fidi tal-Apostli jagħmel il-komunitajiet tagħna jiddawlu mill-kelma tiegħek u jgħixu maqudin fl-imħabba bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa bislim mulej l-offerta tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad qaddejsu s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Nizzuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għal-glorja tiegħek bla qis inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk int tagħder u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun iġġarrab it-telfien twasslu għas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek u ngħidu qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċitu s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja Osanna fil-ogħla tas-smawiet imbirek minn ġej f'isem il-mulej Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jirrinata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tfkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kubru l-mewtijek mulej, nxandru l-fer u l-qawmin sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Uradulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġużepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbuk fallimna ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid
kif fis-semek ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid. Eħlisna nitolbuk, mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek naħlilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares x'neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla, dan u dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ave Maria, Gesù
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu u ngħidulu kun inti d-dawl għall-bidlamijiet tal-ħajja tiegħi. Nfakrukom li għada fil-5 qed nistiednu l-kulħadd. Se jkun awla importanti hawnhekk ta' Pinu fil-5 jkellimna l-isqof. Ġibu magħkom il-kuruna tar-Rużarju, ftit wara nbdew it-talba tar-Rużarju, dawk kollha li huma qrib is-santwarju. Imbagħad nagħlqu b'messaġġ mir-rettur tas-santwarju. Fakru l-xulxin għada l-aktar dawk li huma impenjati fil-liturġija, dawk li jgħinu fit-tindif tal-Knisja, intom li intom qrib. Wara dil-quddisa ngħidu dawk it-tlet Ave Marijiet għall-intenzjonijiet tagħkom u dawk li jgħidulna nitolbu għalihom, bad min irid minnkom ikun hawn ftit talb fil-kappella, ftit mumenti ta' talb f'dak il-post li għażlet il-Madonna biex tgħidilna hija. L-aħħar avviż għal nhar is-Sibt li ġej, 31 ta' Jannar, fl-erba issir il-preżentazzjoni ta' tfal u ta' trabi. Mexxu ftit il-kelma imexxi l-isqof Anton Tewma bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Ngħidu tliet Ave Marijiet il-Madonna, tolbu għatenna fil-ħajja tagħna ta'. Slima lik Marija, bil-grazzi int mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba. Aqlanna grazzja noħorġu minna mingħajr ħtija. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb. lilek ukoll. Intom ħerġin ħudu l-bulettin li fih reġistrat l-ewwel fejqan li sar fis-santwarju. Infaħru lil Marija tal-la u tal-bnedmin, nannula li zbahanja mil-ferħ ta' qlub safjin. Marija ħanina min qalbna tolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wlidek inħobbuk.